ikanta Tittorot twal fil-jieli ta' blatmin l-anja tal-kewbit spiċċat bl-akmin Sakemm id-dawl ta' qama ġdid wassalni ħdejk Bdiltni mill-qir naf ħajti lilek Sabiħa f'kull ma tagħmel, sabiħa kull imkien, inti dawl ta' kull ġurnata, isba' milli lobtok jien, ma nixtiex mument fejn hemm xint jieqaf anke żmien. Sabiħa x'int irrabja meta ġieli ma naqblux sabiħa x'int iċċajta ta' qasija ma nifux inti l-lejl u l-jum kemm iddum ħdejja fil-ġejjieni Ma nafx kien xi destin illi ġabna bħal xulxin u differenti fl-istess ħin Bħal fjuri tal-ieħor mill-istess planzun Kbirna flimkien naf ħajti lilek Sabiħa f'kull ma tagħmel, sabiħa kull imkien Inti dawl ta' kull ġurnata, isbaħ milli ħlomtok jien Ma nixtiex mument fejn hemm xint jieqaf anke żmien Sabiħa x'int irrabja meta ġieli ma naqblux Sabiħa x'int iċċajta ta' qasija ma nifux Inti l-lejl u l-jum kemm iddum ħdejja fil-ġejjieni Kemm int sabiħa Sabiħa kull imkien Ta' żgur li nħobbok jien F'mumenti fejn m'hemmx inti jiskot kollox jieqaf anke żmien Sabiħa x'int irrabja meta ġieli ma naqblux Sabiħa x'int iċċajta ta' qasija ma nifux Inti l-lejl u l-jum kemm iddum ħdejja fil-ġejjieni Sakemm għandi lilek ma jkun jonqosni xejn Sakemm għandi lilek ma jkun jonqosni xejn Grazie minn qalbi Gianluca Bezzina Bravo Gianluca jibqa' magħna Bravo Umli Giorgio Veronica